Ġimgħat biss qabel l-elezzjoni ġenerali, l-Awtorità tal-Ippjanar kienet qed tirrifjuta inqas applikazzjonijiet milli tirrifjuta s-soltu. Skont analiżi li għamel il-ġurnal Times of Malta fl-aħħar ġimagħtejn tal-kampanja elettorali, l-Awtorità tal-Ippjanar approvat 248 applikazzjoni u rrifjutat biss 4. B'riżultat ta' dan ir-rata ta' permessi rifjutati kienet ta' 1.6% tal-applikazzjonijiet kollha, inklużi dawk li ġew irtirati jew miċħuda. Matul l-istess perjodu ta' ġimagħtejn is-sena li għaddiet, 33 applikazzjoni ġew miċħuda b'rata ta' 7.1%. Ir-rata medja ta' rifjut bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena kienet ukoll ta' 7%. Fost l-iżviluppi li ġew irrifjutati matul iż-żmien tal-elezzjoni kien hemm applikazzjonijiet għal dar residenzjali u pixxina fin-Nadur, ħajt fl-Imsida, żewġ vilel semi-detached f'San Ġwan u turbin tar-riħ f'Barriera fil-Qala. Ta' min wieħed ifakkar ukoll li fix-xhur ta' qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2022 tnaqqis simili ġie rreġistrat ukoll hekk kif ir-rata ta' rifjut naqset għal 4.1%. F'artiklu it-Times state li skont statistika tad-dejta kollha li tkopri d-deċiżjonijiet kollha tal-Awtorità tal-Ippjanar minn Jannar tal-2021 sa Ġunju tal-2026, id-differenza bejn żmien l-elezzjoni u qabel l-elezzjoni kienet waħda sinifikanti. Għaldaqstant din l-analiżi tqajjem mistoqsijiet serji dwar jekk il-proċess tal-ippjanar hux qed jiġi applikat bl-istess mod f'kull żmien tas-sena u jekk il-Partit Laburista kienx qed jagħmel dan sabiex jevita milli jirrifjuta applikazzjonijiet li setgħu joħolqu rabja fost l-applikanti u s-sidien ta' proprjetà biskop li jikseb aktar voti mill-elettorat.